Il-Kunsillieri fisem il-Partit Nazzjonalista fil-Belt Valletta qed jappellaw għat-trasparenza war li fl-aħħar jiem kompli teskala s-sitwazzjoni qalb il-Kunsillieri Laburisti. Matul il-jum ta' tnejn saret laqa b'urġenza bil-Viċi Sindku Laburista tal-Belt Valletta Alfred Zammit spiċċa ma jattendix u qed jallega li l-Kunsill jinsab f'sitwazzjoni ta' paniku. Alfred Zammit insista li l-operat tal-Kunsill mhux business as usual huwa għalhekk li għażel li ma jattendix għal din il-laqa. Il-battibekk kif il-Kunsill tal-Belt komplew jeskalaw wara l-irrestaw tal-faċċata tal-Kolleġjat ta' San Pawl baqa ma bedix u kulħadd spiċċa jġib l-iskużi. Dan il-proġett tant importanti għandu l-appoġġ sħiħ tal-Kunsillieri kollha tal-Partit Nazzjonalista fil-Belt Valletta. It-tnejn il-Kunsillieri Nazzjonalisti spiċċaw ħarġu minn din il-laqa fid-daw ta' diversi akkużi serji li saru. Dan apparti insistew li għandha ssir investigazzjoni brabta ma' dawn l-akkużi. Għal ukoll li residenti Beltin għandhom dritt ikunu jafu għalfejn saru dawn l-allegazzjonijiet kif ukoll x'passi se jittieħdu biex jiġi żgurat li s-sitwazzjoni tiġi indirizzata b'mod xieraq u b'sens ta' responsabilità. Għaldaqstant insistew ukoll li kull materja relatata ma' finanzjament ħlief għall-approvazzjoni tal-pagamenti tiġi jimresqa, diskussa u approvata biss wara li dawn l-investigazzjonijiet jiġu fit-tmiemhom.